Mary Pizzuto, residenta fil-faċilità San Vincenz de Paul, hija l-ewwel anzjana f'pajjiżna li rċeviet il-vaċċin tal-COVID-19. Mary għandha 94 sena u ngħatat il-vaċċin fil-bidu tas-sena l-ġdida fis-sala Giovanni Paolo II f'San Vincenz de Paul. Apparti Mary, fl-aħħar sigħat 40 anzjan u anzjana oħrajn ingħataw it-tilqima. Dan apparti 15 membru tal-istaff ta' residenza San Vincenz de Paul. Intant, fl-ewwel jum tas-sena 2021 pajjiżna reġistra 135 każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 57 persuna. Dawn in-numri ġew mħabbra fuq il-paġna ta' Facebook saħħa fl-ewwel aġġornament tas-sena l-ġdida. Dan ifisser li l-każi attivi tal-virus f'Malta u f'Għawdex reġgħu żdiedu filwaqt li b'xorti tajba ħadd ma kien rrappurtat li tilef ħajtu kawża tal-pandemija. Dan ifisser li b'xorti tajba minkejja li fl-aħħar xhur tilfu ħajjithom numru ta' persuni bil-virus kull jum, l-istess kif ġara fil-ġurnata tal-miliet fl-ewwel jum tas-sena ħadd ma kien rrappurtat li tilef ħajtu kawża tal-virus. Il-każi attivi issa jammontaw għal 1512 filwaqt li minn Marzu tal-2020 pajjiżna reġistra total ta' 12,909 każ li minnhom fiequ 11,178 u tilfu ħajjithom total ta' 219 persuna. F'lejliet l-ewwel tas-sena tkellmet permezz ta' kollegament telefoniku fuq Net FM waqt il-programm Net Rush Hour is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci jiddeskriviet is-sena 2020 bħala waħda straordinarja fejn stqarret kemm kienet diffiċli tara persuni jitilfu ħajjithom. Prof Gauci saħqet li l-poplu Malti issa qed jitgħallem kif jikkontrolla r-riskju filwaqt li ħarset il-quddiem b'tama lejn is-sena l-ġdida. Hija appellat biex kull min jista' jieħu l-vaċċin. Importanti li aħna nifhmu li d-dinja t-tilqima li tista' tkun qed turina d-dawl biex aħna neħilsu minn dan il-virus already. Importanti ħafna li kull min batu għalih jiġi għal din it-tilqima. Diversi nies diġà ħaduha fosthom kollegi tiegħi u dawn literalment baqgħu għaddejjin bil-ġurnata tax-xogħol tagħhom dakinhar l-għada u għadhom għaddejjin nar side effects ta' xejn. Anke jkun hemm xi ftit side effects huma side effects li huma żgħar li meta tqabbilhom ma x'jista' jagħmel dan il-virus huwa rrieda ħafna. Intant waqt l-omelija tal-qudiesa tal-ewwel tas-sena mid-Dar tal-Providenza, l-Arċisqof Charles J. Scicluna saħaq li hu d-dofer tagħna li f'dan iż-żmien tal-COVID-19 nipproteġu lil xulxin u nittrattaw lil ħadd ieħor b'imħabba u appella biex kull min jista' jieħu l-vaċċin għal kontra l-coronavirus. Aħna bżonn inħennu għal xulxin billi min jista' jieħu l-vaċċin meta jmissu. Dan huwa dover veru min irid jieħdu l-vaċċin, imma huwa dover tagħna li nieħdu ħsieb tagħna nfusna u ta' ħaddieħor li nittrattaw lil kulħadd, lil kull wieħed u waħda minna b'imħabba. U permezz ta' din l-imħabba, ta' din l-għoża, ta' din il-ħniena, il-Mulej jagħtina s-sliem. Kien Kutajjar, Net News.